il-ġeneru kif nifmu jien minkejja li għandu sfumaturi li jissellef mis-soċjetà u mill-kultura u mill-mitrobbija, eċetera. Xorta wkoll naħseb għandu jiġu wkoll informat mill-bioloġija, għall-argument, per eżempju s-subien iħobbu jilabu bl-idej. Speċta għaw din il-rough play. U jien naħseb li dik vera jgħidlek, għaw min jgħidlek speċta s-subien iħobbu jilabu bl-idej, jaraw il-television u jaraw il-Popeye dejjem jaqbes għall-olive u allura speċta mbagħad isiru violenti. Jiena naħseb li hemm element evoluzzjonarju le fiha dik l-istorja. L-idea, l-ewwel ħaġa il-rough play, ġifieri nibdew mill-kunċett ta' play. Inti qed tilab kemm f'ambitu ta' skola, kemm id-dar. Il-logħob huwa preparazzjoni għal dak li ħatamel il-qoddim fil-ħajja bħala adult. Ġifieri it's like a trial. Ġifieri il-fatt li is-subien weħedhom m'hemmx għalfejn tgħidilhom, anzi jekk tgħidilhom xorta mhux ħajifu, ġifieri ħajjintex kemm inwersaq id-dar pereżempju xi kultant. Għandek żewġ subien żewġ subien. Ilagħbu kemm tridu, ara xi ħadd iweġġa' għax inkella mbagħad tant ħaweġġakom iktar jiena, ġifieri, jew inkella min ma jweġġax ħajweġġa' wkoll. Lejja xi ħaġa naturali u tidher li xi ħaġa naturali, ġifieri niftakar anke meta konna l-iskola primarja konna skola tal-bniet, imma kien hemm 4 subien biss li kienu boarders, kienu barranin. Ilu naqra ġona xi tħares isu. Partikolari, biex ta' vera arranġament partikolari. Ġifieri naqri kbar jiena. U kienu jieħdu, ġifieri il-btieħi kollha li kellna kien hemm 3 tan-nofs kienet veru kbira. Kienu jqogħdu fiha 4 biss ġifieri u kienu jqogħdu jilagħbu. Fitbol jiġru ġifieri blalen u da kollu. Imma tara anke fl-iskejjel, ġifieri hija xi ħaġa naturali. Mhix xi ħaġa li titgħallem u tapplika wkoll għax semmejt il-vjolenza. Hemm min jemmen li t-tfal violenti jikbru violenti jew isiru anka kriminali jew hekk minħabba li jkunu raw l-eżempju. Hemm ħafna studji li juru li dan mhux minnu, ġifieri, u il-probabilità hi li dawn huma tfal ta' ġenituri ġeneralment ovvjament iktar ir-raġel li kien violenti hu stess jew kriminali hu stess, ġifieri l-aspett ta' ġenetika daw it-tfal wirtu ġenetika li tiddisponihom iktar għal ċertu violenza, ġifieri mhijiex neċessarjament, ovvjament jekk inti tara konstantament ċertu programmi u llum il-logħob iktar minn kollox, ġifieri jistgħu jistimolaw il-moħħ u jinfluwenzaw kif jinteraġixxu ma' xulxin, imma mhux ħadd naħseb tul iż-żminijiet spiex ta' imnalla l-irġiel kellhom tendenzi violenti sa' ċertu punt spiex ta' naħseb jien minn żmien il-ħaġar li spiex ta' li kieku l-irġiel ma kellhomx proklività l-vjolenza u l-aggressjoni kull meta jiġu jinnaf lil pub. Ir-raġel l-bqija tal-irġiel tal-tribur li joħorġu u jassu kontra dik it-teddida. U naħseb tul iż-żminijiet u tul l-eżistenza tal-bniedem kienet utli, forsi llum il-ġurnata m'għadix daqshekk utli, għax biex ta' anka gwerer fil-punent essaċ biex taqqas biex t-teddida ta' bnedmin oħrajn li ħajġu għawek u li ħajjoħdu l-na nisa u ħajjoqtlu l-na tfal, eccetera. Biex dik it-teddida qasadem u naħseb li hemm xi ħaġa fil-ġeni tagħna li tgħidilna isma' int għandek bżonn tesprimija il-vjolenza u ma nistgħux fis-sens għax mhux utli assolutament m'hemmx iktar kważi użu għal ħaġa li hija fundamentali tagħna. U fil-fatt li naħseb jiġri hu li ħafna rġiel ifittxu affarijiet bħal arti marzjali jew imorru pereżempju paċifilu jaraw kif ħajqraw l-ġlied. Mbagħad hemm min li dik l-interazzjoni mal-vjolenza
kuntent jara l-ħadd ieħor jagħmilha u jħossu spex ta' vicariously a participant, jara l-boxing, jara l-films ta' Jean-Claude Van Damme, u qed nixed kemm għandi età għas naf minn huma n-nies li huma spex ta' hyper masculine bħalissa. The Rock, dal-kwalità spex ta' x'ismu. Però kif qed ngħidu iktar ma jmur inqas hemm utilità fiha u spex naħseb ħafna rġiel dizorientati. Għandhom aggressjoni. Fil-fatt, dom tpaċpaċ ħafna fuqa, ġifiri tidher li. Li nħossni ċertu mod. Għaxek kont senajt, ġifiri, kull darba kont sen wafqek, imma tħaħallik. Jesternalizza, ma jmurx għal-vazu minna. Jesternalizza. Isek għandek dan l-istint ta' aggressjoni. U ma tax ħataqbad tagħmel bih. Inti għad, seċ ta' imnalla il-bniedem kellu jew ir-raġel insomma kien aggressiv għax seta' jipproteġi kontra l-predators u anka seta' jmur għall-kaċċa u jġib l-ikel, il-laħam u daw l-affarijiet ġifieri. Fil-verità aħna meta nħarsu lejha minn aspett ta' evoluzzjoni narawha bil-maqlub. Iġifiri, minħabba dawn il-kondizzjonijiet, minħabba li fin-natura fl-ambjent ta' madwaru kien hemm dat tip ta' predators u kien hemm l-annimali slavaġ and so on, żviluppa di l-aggressjoni. Però l-aggressjoni fl-irġiel li hija xi ħaġa waħda mill-affarijiet li tara differenza kbira bejn l-irġiel u n-nisa, mhux biss finkwantu ta' kemm huma aggressivi, imma anke kif jesprimuha. Ġifieri ġeneralment in-nisa huma aggressivi wkoll, imma jesprimuha b'mod indirett, ġifieri mhux b'mod violenti, mhux b'mod overt. Hija xi ħaġa ġifieri l-aggressjoni fl-irġiel li ittihom il-fakultà li jakkwistaw ir-riżorsi u iktar m'għandek riżorsi inti iktar ma ssir attrajenti ġifieri potential mate għall-partner għax tista' iġġib l-ikel ħadd ma joħodulek għax inkella imbagħad il-competition tiġi ma' rġiel oħra. Ġifieri incidentalment fatt speċi ta' kurjuż u fl-istess ħin mhuwiex fost l-annimali kollha ġifieri jekk aħna nħarsu lejn l-ispeċi kollha ta' mammals li aħna ġifieri qegħdin f'dak il-grupp il-kbir. Il-bniedem u ċ-ċimpanżiż biss li huma aggressivi. Ġifieri aggressivi jesprimu huma violenti, jesprimu l-vjolenza bi pjan u biskop. Ġifieri jiftemu bejnietom bħala koalizzjoni, bħala grupp u jmorru jattakkaw pereżempju grupp ieħor u joħdulhom ir-riżorsi, n-nisa, l-ikel, it-territorju, ġifieri di xi ħaġa qadima.